Is-7 ta' Ġunju tfakkar il-jum dinji dedikat għal kundizzjoni tat-Tourettes, kundizzjoni rari li taffettwa 1% tal-popolazzjoni dinjija. Net News kellem ma' James Crop Stanmore, persuna li bati minn din il-kondizzjoni. Kondizzjoni Tourettes tics l-iktar imma viżwali huma tics li niċċaqlaq u nagħmel ċertu ħsejjes mhux kulħadd l-istess, ovvjament, hawn min ikollu growling ukoll ġieli jkolli growling skont l-ansjetà biċċa kbira. Hawn min ikollu ċertu kliem ukoll jgħid kliem ħażin u tkun fil-verità antipatika l qudiem in-nies, għalhekk awareness hija tajba. Ma' dan l-istazzjoni huwa saħaq li dawk imsejħa tics huma bħal sensazzjoni li wieħed iħoss bħal meta persuna jkun ser jatas. James kompla jgħidilna kif l-ansjetà hija fattur importanti f'din il-kundizzjoni għaliex meta wieħed ikun ansjuż, is-sintomi jiżdiedu. Tourettes isek għandek dejjem nispjegaha, għandek it-Tourettes, imbagħad fi għandek isu bħala ADHD, għandek OCDs, għandek ħafna kondizzjonijiet depression, paranoja. Paranoja mbagħad kont kif taqbad tgħid meta tkun hemm psikjatra, pereżempju ħajdlek għax għandek il-paranoja, ħadd il-kura fuq il-paranoja. Ma l-paranoja ovvjament ta' ovvja tkun paranoja xi nies ħajħarsu lejk. James kellem magħna dwar kif illum il-ġurnata tallem jgħix b'din il-kundizzjoni u bidel l-istil ta' ħajja kif jgħix b'mod li sar jagħmel ħafna eżerċizzju fiżiku. Sfortunatament minħabba li James ibati mit-Tourettes tul is-snin għadda minn esperjenzi xejn sbieħ. Darba minnhom qegħdin paċi qabel ma dħalt waqafni security għalli xi blajt ma daħħalniex minn dak it-tip mbagħad spjegajtlu l-affarijiet u hekk u ġie l-owner tal-bar biex inkun qed kollox iskuża ruħux. Fl-aħħar nett, James xtaq jgħaddi messaġġ lil dawk l-individwi li jbatu minn din il-kundizzjoni iżda li jistħu jitħalltu fis-soċjetà. Aċċettaw ħaġa xi ħaġa li nista' ngħid li qasem kura li m'hemmx kura qatt tista' tfiq minnha, ma tistax tiġi 100% li mhux ħajkollok biċċa li ħaġa li deqk hija t-tics għax xi ħaġa li ħajara kulħadd. Imma jekk xi ħadd tara tiħares lejk, xi ħadd bit-Tourettes xi ħadd tiħares lejk, ma jgħodux jiddejqu jitkellmu fuq għal-ħaġa xi toħloq awareness. Bniedem mhux biex tiksru, jiena ma ngħidilhomx biex niksru, ngħidilhom biex ikunu aware għax inti meta tara xi ħaġa li mhux taraħħa fin-normalità. Tiġbedna attenzjoni, ma nagħmilx qed ngħidlek biex għax nuwali, nagħmilha kważi għal ħadd ieħor. Għax issa drajt biha l-ħaġa tal-limt ngħix biha. Xerona Debono, Net News.